Maltin wawċin bezli. Maltin wawċin. Illum għandna xogħol f'pajjiżna, xogħol ta' kwalità aħjar. U kburin illi bħilitna inħabtu għal-kol mal-kbar. Kwantkom għażla bej dak li huwa stabilità li joffrih il-Partit Nazzjonalista u l-inċertezza li ġejja bir-riżultat tal-politika tal-Partit Laburista. Għawantkom l-għażla bejn il-fiduċja li l-Partit Nazzjonalista juri fil-kapaċità ta' dal-poplu tagħna u l-qtieħ il-qalb illi l-Partit Laburista juri fil-poplu tagħna. L-Unjoni Ewropea u l-Kummissjoni qiegħda tgħidlu ċar dak li ġie negozjat, dak pakkett magħluq. Malta issa qiegħda madwar il-mejda, vuċi soda, targumenta madwar il-mejda, taħseb għall-interess tal-pajjiż, pakkett li kien l-aqwa wieħed li nnegozjajna iż-żmien tas-Subija. Sabiex huma l-kol jinnexxu. San naqsu l-income tax bil-kbir, san ħallu iktar flus fil-butkom, san natukom inċentivi biex l-ekonomija ta' pajjiżna kun tista' tkompli timxi l-qudiem. Mhux bil-kliem bis-serjetà. L-aħħar li smajnija di meta kellna gvern laburista u kien qalilna li l-overtime ma jitħallas u titħallsu bit-time li hu. Aħdem l-overtime u murħu sija off. Żminijiet għaddew, kellu jkun il-gvern nazzjonalista li dak iż-żminijiet iwarrabhom. Aħna li żgħażagħ tagħna ngħidulhom, aħna rridu nkomplu nkunu gvern li lilkom intukom l-aqwa u l-aħjar, l-aħjar skejjel, l-aħjar università, l-aħjar enkas, l-aħjar junior college, l-aħjar post tax-xogħol, l-aħjar fabriki, l-aħjar kundizzjonijiet tax-xogħol. Aħna rridu nkunu gvern għalikom iż-żgħażagħ, għalikom li fetħitilkom id-dinja tat-teknoloġija. Intom il-ġenerazzjoni tat-teknoloġija, intom il-ġenerazzjoni tal-computers, intom il-ġenerazzjoni tal-internet, intom il-ġenerazzjoni tal-broadband. U aħna il-partit ta'kom iż-żgħażagħ Maltin u għawċin kollha. Għamilna iżjed minn daħbib tiegħi, għamilna riforma fil-pensjonijiet, għamilna riforma fil-portijiet, għamilna riforma u immodernizzajna il-qasam tal-edukazzjoni. Ħloqna dal-4 snin eluf ta' postijiet ta' xogħol li mlejtuhom intom u jimlihom il-poplu Malti u Għawċi. Għandna llum l-ikbar numru ta' nies li qed jaħdmu biqlieħ li kellna fl-istorja ta' Malta mill-indipendenza l-għaw.